Il-Papa Leon 14 tal-ewwel udjenza lill-Kulleġġ tal-Kardinali, preżenti anke l-Kardinal Awċi Mario Grech. Mumenti wara fl-ewwel intervista mit-tmiem tal-konklavi, ma' TVM News il-Kardinal Grech stqarr lill-qosor ta' dan il-konklavi u sinjal ċar li l-komunjoni ta' bejn il-kulleġġ kienet qawwija. Żvela rimarka li l-Papa għamel dalgħodu għal kumment ta' wieħed mill-Kardinali li n-nies baqgħu impressjonati li l-konklavi spiċċa daqshekk malajr. Għallu li minna mhux veru intom tkunu titqatlu bejnietkom tajjeb u tagħtu bil-imbubej ħalli partejt jerbaħ fuq ieħor. U veru xejn. Jiġifieri kieku mhux ma nistax ngħid iktar, imma naħseb stajna spiċċajna anke qabel. Il-Kardinal Grech sejjaħ l-esperjenza tal-konklavi bħala pis tqil u ħelu fl-istess ħin. Kuntent. Jiġifieri kif qed tgħid int kienu jiem tqal hija unika. U għalla tkun ġifri unika fis-sens li nittama l-Papa il-jun il-bambinja tieħ l-omur tajjeb u semta jekk Alla jrid ikolli 8 sena ma jerġax ikun hemm konklavi ieħor. Il-ħamis ma' tmiem il-konklavi u kien ma' kardinali oħra f'waħda mit-twieqi tal-faċċata tal-Bażilika ta' San Pietru bid-bissima serena. Jiena qatt ma rajt dik il-folla. Imma iktar minn hekk, jekk tippermettili, dakinhar fil-gallerija jekk issegwu tajjeb wara li ħareġ il-protodiaknu insomma u ħabbar min ħareġ l-ewwel? Ħareġ il-kurċifiess. Tajjeb, u x'in tara dik il-folla tan-nies iċċabċab u emozzjonata. Mhux biss għax naġenejt kien hemm il-Papa Leon, imma jien irrid ninterpreta dik kienet ukoll espressjoni, ċelebrazzjoni ta' fidej. Staqsejnieh x'inhuma s-sentimenti tiegħu għall-għażla tal-Papa Leon 14 li l-Kardinal Prevost ilu jafu minn meta sar isqof t'Għawdex. Jiġifieri jiena lil Robert jew insomma lill-Kardinal Leon nafu tajjeb. U dan ukoll jawgura li nistgħu nkomplu naħdmu flimkien. Jien ferħan bl-għażla tal-Papa Leon, tajjeb, li hija għażla li tirrispecchja il-kulleġġ tal-Kardinali. Sew fil-konklavi u sew fl-ewwel laqgħa li kelli mal-Papa Leon, naturalment medniex ħafna, imma ħarisna lejn xulxejn u kien biżżejjed, imma qedlu biex ibierek lil pajjiżna. Fl-ewwel diskors tiegħu il-Papa l-ġdid semma ċar li jrid Knisja Sinodali, din fil-qalba ta' dak li l-Papa Franġisku inkariga lill-Kardinal Grech biex imexxi l quddiem. Is-sinodalità għalilna l-Kardinal Grech ħarġet ħafna fil-laqat li l-kardinali kellhom qabel il-konklavi. Ħafna mill-kardinali semmew illi għandha titkompla din it-triq. Naturalment, la darba dak jiena għalija kienet ta' soddisfazzjon kbira wkoll għax ifisser li x-xogħol li għamilna f'dawn it-3-4 snin li għaddew ħalla il-frott. Kemmtejn tal-aħħar minn għandu lil Maltin u l-Awċin li b'mod speċjali fl-aħħar jiem tant kellhom ħsiebhom fih. Jiena ma jistħoqlejx dak jiġifieri. Napprezzajt ħafna għaliex waslu lej tajjeb dawn l-indikazzjonijiet u waqt li napprezza ħafna il-fatt li ġensna jew aħjar il-ġens tiegħi tajjeb segwina jew segwini tant mill-qrib u talab għalina tajjeb jiena rrid ngħidilhom grazzi. Imma ngħidilkom ukoll li jien ġarrajtkom miegħi wkoll.